Scopri il fuoriah ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Temp fuq il-gżejjer Maltin illum kien ftit imsaħħab, l-ogħla temperatura 18 grad Celsius, xita fl-aħħar 24 siegħa punt 6 mm, xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 174 mm punt wieħed. Nagħtu ħarsa lejn kif mistenni jkun it-temp għada u fl-erba' tim ta' wara. It-temp mistenni jkun ftit imsaħħab bil-possibilità ta' xi ħalbiet iżolati tax-xita f'xi nħawi. Ri ħafif u varjabli l-aktar mill-beach forza 2 għal 3. L-ogħla temperatura mistennija tkun ta' 19 grad Celsius. L-inqas temperatura 12 grad. It-temperatura tal-baħar 19 grad Celsius. L-indiċi UV 3. Is-sibt ftit imsaħħab. Il-Ħadd ftit imsaħħab. It-Tnejn ftit imsaħħab. It-Tlieta xemxi b'ftit sħab. Dan kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Skopri l-fojaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.